Għalkemm ħafna jażlu li fil-jum tal-ġimgħa l-kbira bħala sagrifiċċju ma jiklu xejn jew inkella jażlu ma jiklux laħam u ħelu, xorta brabta ma' dan il-jum għandna ikel tradizzjonali. Fost dawn hemm il-qaq tal-Apostli kif ukoll l-isfiniċ tal-inċova. L-isfiniċ tal-inċova għalkemm mhumiex xi ħaġa popolari, id-domanda għalihom hija kbira. Fil-festi nbiegħu ħafna, ġifieri fimni bħalaw bisaqsuk ħafna lihom. Peress li ma jkunx jiswa laħam u hekk, jisaqsuk ħafna lihom in-nies. Iżda kif isiru dawn l-isfiniċ? Legalment hija ġina ġifieri nagħmlu aħna homemade bl-inċova ġo fiha. Mela xogħol kun infiletjata l-inċova u taqlihom biż-żejt tradizzjonali. Il-qaq tal-Apostli huma wkoll infittxija minn bosta f'dawn iż-żminijiet. Fimnew jisuħobs normali, jagħmlu ħafna ġunġilien u lews fil-wiċċ. Nafli bħallhom kulħadd iġġennan għalihom. Jinbiegħu to bħallhom to, jinbiegħu. Aħna jenjata u r-rabat imma ħazzabbuċ għanna xi 3-4 armati. Wara 40 jum ta' sagrifiċċju issa jkun imiss li nhar il-ħadd lejt il-kbir jittieklu l-figolli.